L-logħba tal-lum hija din Psalm 5:9-13. Suppost mhix twila ħafna. Imma apparentement hija tal-biża' ħafna. Naraw x'issarraf. Tissib apparentement tissib l-anomaliji. Xi ħaġa li ma taqbilx ġew l-kamra. Dubbi hena u ħmieġ. Right click. Zoom. Bizza. Għada jizman mifluċ. Msakkar. ċan tajjeba. Spaghetti. Sebeni għala għuna anomalija. Dejna. Xamna kaċċapaw. Samma jnej. Għanna television jħor. Għajx għal wahdu kol, ma jaxsadni. Akxenu. Għalsa. Għanaddi. Saħan bihadi. Wyoming today, making him the Jones Industrials gained almost 7 points, and an average share of common stock went up 30 cents. The folk rock Xirrit għanna l-assozzjonijiet. This is one week.
jieqaf fuq dak li għandu wiċċu. Minn wieħed. Dan. Għamna meżum. X'inhu ikraħ? X'inhu ikraħ? Nfetaħ il-bib ieħor. Kemm qed nisma' ħsejjes. Nitbama l-art. La, ma fas xejn. No, ma fas xejn. Nara forsi hemm xi ħaġa. No. Dak xi jaħbad. Nista' nitlaq minn fejn ġej. Xi ħadd irid jidħol issa wkoll. Xi ħlew. Issa nsirna bogħolhom dan is-stil ta' logħob. Issa ħajtum li torċ. Ridni nidħol hawn. Ridni nidħol fid-dlab fejn kien hawn dik il-figura mal-art. Xi ħadd hawn. Ħarsqu. Jew le. Għandu l-maskra ta' Freddie Mercury. Mhux Freddie Mercury. Freddie Krueger. Jiena blami miexi. Għandek il-volum baxx, le titollilu għax jiena taf xi storbju għandi xi widnejja dat-tambur. Ma nafx fejn irid. Silenzju. Ġota t-tib tal-lob ma tiqa silenzju għatmu sinjal tajjeb. Għanna xie ammeratura. Tal-passi. Għal-kwit. Nistanet fija, ma komplix nilagħba għazijiet. Għanna naqra paċi.
That is jagħmel sens. X'għamilt ħażin? X'għadu għajjaq. Saġġa mal-ħajt. Ma wħadd id-dar. Għaxa l-fanna l-arju. Ma kienet ċaw l-ewwel. Tinix qtajja. Please, tinix iżjed qtajja. Għaxa jgħid. Le, sa noħroġ minn hawn. Naħroġ minn hawn. Dak x'kien. Nista' ma nilgħabx iżjed. Parti ara l-ors. Il-lama. Salawat magħkom għatte. Sa nġbruhom daw. Tnej. Post għal Grazie. Papro, mu pulit bil-ċoff. Nisma. Start at the bear. Forse se dik il-kaxxa.
jena kif għandna nqedu. Fuq il-pi, il-papra, n-naġa, faċċata l-lama. Xell id-daw l-għamar issa, ġeqsu l-infernaw. Nġaw nirranġaw. Il-papra hemm. X'naqqas. Sekk. Għandu mżiena. Ma bidax il-bib. X'għamilna ħażin? Nerġa' nippruvaw. Dħol fil-kamra. Nsejt xi ħaġa ma warajja. Illalla. Dik kienet waħda mill-lar jump scares li qatt rajt. Waħda mill-lar kienet. Jekk mhux nar waħda. U min qal li jerġa' jidħol fil-kamra. Proset. Xejn minn għandi da. X'inhu dan? Għadna ma ġejx tiegħi. Kera kienet, Rajtu għandik ir-ras naqsiex. X'ġradu, għandu ħafna affarijiet fuq moħħu jaqgħu. Sara xalija maw. Nasbu l-bicċet tal-mara għalbet. Dejni. Għaw fit-toilet. X'ma mħemrix il-mara fit-toilet. Dajjen. X'fada nissa? Dik kienet. Għall-aħħar erefaħħa. Intens kienet, ħafna kienet intens. Ma stennejtix ħadd tkun hekk, ma rajt biċċiet lawnu lem, ma dik il-biċċa ma rajtix. Ma kellix idea tagħha. Kienet sal 5-9-13. Għaġbetkom, għaġbukom daw tip ta' videos, għamlu subscribe.
taraw iktar.